Mela se ngħaddu għat-tieni qari meħud mit-tieni tal-Korintin, kapitlu 6 u ħnibdew naqra minn vers 17. Pawlo qed ikellimna dwar l-importanza tal-assoċjazzjonijiet tagħna ma' min nagħmluha b'mod intimu sabiex ma niddakrux mill-ħażen tad-dinja. Walla jgħidilna la tintrabtux taħt madmat li mhux indaqs ma' dawk li ma jemmnux. Għax x'tisħib jista' jkun hemm bejn il-ġustizzja u l-ħażen. U liema għaqda hemm bejn id-dawl u d-dlam. Liema ftehim hemm bejn Kristu u Beljal ix-xitan ġifieri. Jew x'għandu x'jaqsam min jemmen ma' min ma jemmenx. U xi ftehim hemm bejn it-tempju tal-Alla u l-idoli. Għax intom it-tempju tal-Alla l-ħaj. Bħalma qal Alla nammar fosthom u nimxi fosthom u nkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi. Għalhekk oħorġu minn ġo nofshom u nfirdu minnhom jgħid il-mulej u tmissu xejn imniġġes u jien nilqakom. U nkun għalikom missier u intom tkunu għalija ulied, subien u bniet jgħid il-mulej li jista' kollox. Mela, billi għandna dawn il-wedi maħbubin ħanitnatfu minn kull faħx tal-ġisem u tal-ispirtu billi nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna fil-biża' tal-Alla. Amen. Darba waħda kien hemm wieħed avventurier qed jixxabbat ma' dil-muntanja u qed jupjaċi f'daqgħu l-ħin radin l-sħab jinġema' u nqabad f'tempesta. Silġ borra nieżla u b'xorti tajba jara dan il-larix fil-bot ġera kemm jista' jkun biex jifittex il-kenna hemmhekk. L-għarix kien mibni apposta għal dawn jinqabdu f'dawn il-tip ta' maltemp. U ovvjament ma kien fi ħadd kien vojt dan il-post biċċa kamra kull ma kienet, però għall-inqas sab hemmhekk fejn jistkenn. Il-maltemp baqa jinġema għal ħafna jiem anke ġimgħat u dana prattikament mit bil-ġuħ u bil-ħaġġ. Ħelisa iva imma ma ħelisx biżżejjed. L-isfortuna kienet illi ma kienx jaf li taħt il-planki tal-art kien hemm riserva kbira ta' l-annet tal-preserv u ilma u kollox. Mit bil-ġuħ għax ma kienx jaf ir-riżorsi li kienu għad-dispożizzjoni tiegħu. U aħna l-Kristjani sikwit jiġrina l-istess, jekk ma nkunux attenti Alla tagħna il-rikkezzi tal-wedi tiegħu jekk ma nkunux nafuhom. Tajjeb, u jekk maħniex allura nittimgħu ir-ruħna bihom, ruħna tibqa' xiplija, tibqa' magħluba u ma navvanzawx dik il-konfidenza tagħna f'Alla sabiex ta' bilħaq inkunu xipli illi nonoraw lil Sidna Ġesu Kristu. Ma rridux nkunu għażiena, rridu infandu f'dan il-teżor. Għandna teżorerija sħiħa ta' wedi Alla li jintrabat li għamlilna l-ġid. U allura rridu iva insiru nafu li Alla b'talu mod din il-ġenerożità kollha tiegħu xħejja u x'sejjati għal dawk li jħobbuh. Xi ħadd qal il-wedi Alla huma magħmula lil fidili fibnu li ġeneralment dawn isibuha diffiċli ipenġu lihom nfushom bħala werrieta ta' feliċità hekk inkomparabbli bħalma tiddiskrivija l-Iskrittura. Alla jagħtina il-prospett tal-ġenna li nkunu anke f'ejdinna jiena nkun Alla tagħhom u ma jkunu l-poplu tiegħi, mhux biss fi żmien imma anke fl-eternità. Kemm irriflettejna fuq din it-tama ċerta li Alla poġġa qudiemna minħabba il-fatt illi Kristu rebaħna b'demmu stess fuq is-salib. Aktar ma aħna nitbaħħu dawn il-wedi Alla, aktar insibuha faċli ikollna ħajdu hekk dik il-fibra morali fina biex nitwarbu minn kull ħaġa li tniġġes, minn kull ħaġa li tħammiġna sabiex inkunu ta' bilħaq nies illi kapaċi ngħixu fil-biża' Alla. Hemmhekk il-ħajja ta' kwalità hija ħajja illi hija għajxa fil-biża' Alla. F'mixja
fil-qrib ma' Alla. Issa kif ukoll fi żmien li ġej. Il-wedi Alla qegħdin hemmhekk u bil-pass tagħna jiena xi li jkun pass ta' ritmu maġġel nfittxu biex insiru nafhom. Għaliex omorna wa qasir. Omorna wa qasir. Dan bħal meta jiena ġieli mort meta nsifer l-oħaj mur nara mużew. Nażel l-aqwa mużew li jkun hemm u kultant niftakar darba mort il-Mużej d'Orsay f'Pariġi u kont naf li ħajalaq 20 minut oħra. U tista' tgħid kemm ġrejt u nara dal-pitturi li jiena kont studjajt fuqhom u għaddej ġifieri. Il-ħin sar kelli nitlaq il-barra. Tajjeb, vera, ħajjitna hija qasira u jeħtieġ li aħna intuha nagħtu l-iskrittura l-priorità li xraqilha. Altrimenti l-ħajja tagħna tkun imberbqa, moħħlija f'affarijiet ta' trivjalitajiet. Alla tagħna wedi ġenerali lill-uliedu, wedi li jgħoddu għalina l-koll. Wedi anke jista' jkun mogħdija fl-antik ħafna. Xorta għadet tal-mu. Pawli għamlina ċara illi l-iskrittura u meta kitibha din fir-Rumani kienet jirreferi għat-Testament il-Qadim, l-iskrittura hija miktuba għalina biex bil-faraġġ u l-inkoraġġiment tagħha aħna jkollna t-tama. Mela, meta naqraw weda anke fit-Testament il-Qadim dik hija wkoll għalina. Jekk hija weda ġenerali tajjeb tista' tkun mogħdija fl-antik, hija weda pereżempju jekk Alla wedna illi jaħfrinna ħtijietna, Salm 32 vers 5 pereżempju, David jgħidlu stqarrejtlek dnubi u l-ħażen tiegħi ma ħbejtx. Jiena qed nistqar ħtijiet lil-mulej u int ħfirt il-ħażen tad-dnubi. Hemmhekk għandna weda li jekk aħna nistqarru lill-mulej u jaħfrinna. U jaħfrinna. Xi ħaġa li Ġwanni wkoll ikkonferma fl-ittra tiegħu vera. Fejn jgħid jekk aħna nisqarru ħtijietna u ġifi Alla l-Missier huwa ġust huwa fidilu ġust biex jaħfrinna d-nubietna u innaddafna minn kull ħażen. Ġifier anke sikwit wedi li huma fit-Testament il-Qadim l-Apostli fil-kitbiet tagħhom jew jirrepetuhom jew jagħtu wedijiet simili biex jikkonfermaw li dawk avolja ilhom hemm millenji ta' snin għadhom jgħoddu għalina llum il-ġurnata. Tajjeb, jekk naqraw pereżempju f'Salm 27 fis-Salm, is-Salm hemm ħafna wedi. Ħafna wedi. Pereżempju ħantikom minn Salm 27 vers 10 jgħidilna meta missier u ommi tilquni il-mulej se jilqani. Anke dak l-eżies li aħna forsi ħajjitna marbuta magħhom, jekk tiġri l-aħħar traċedja u ninfirdu minnu, il-mulej jilqana, il-mulej jaf id-djufija tagħna u dispost biex joffrilna il-faraġġ u l-inkoraġġiment tiegħu. Salm ieħor 31, vers 24. Għamlu l-ħila u il-mulej ġifieri iqawwilkom qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jekk irridu taqawwija fil-qalb minn ma naqtaw jiesna kull ħaġa ta' xejn, ittama fil-mulej. U hawnhekk għandek il-weda li hu iqawwilek jistabbilixxi il-qalb tiegħek. Tajjeb l-iskrittura tant fija. Pereżempju Ġesu fil-Vanġelu ta' Ġwanni, għal darb'oħra huwa minniera Ġwanni, minniera ta' wedi għal dawk li jemmnu. Fi-Ġwanni 4, Ġesu qed jitkellem mas-Samaritana vera, mal-bir u jgħidilha f'vers 13 kull min jixrob minn dal-bir jerġa' jaqbdu l-għaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li natah jien ma jaqbdu għaġġ għand. L-ilma li natah jien isir fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. Semmejni ġimgħa l-oħra tajjeb nerġgħu nieqfu hawnhekk u naraw illi Ġesu qed jgħid illi l-affarijiet u trana ta' id-dinja għalkemm nużawhom però ma jissodisfawx. Il-vera ilma li jaqta l-għaġġ spiritwali tagħna huwa l-ilma li jagħtina Ġesu Kristu. Dak li l-ma jsir fina għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. Huwa ilma li ma jfallix, huwa ilma li ta' bilħaq jissodisfa. Aktar il-qudiem Ġesu jgħid illi huwa d-dawl tad-dinja.
jien huwa d-dawl tad-dinja. Min jimxi warajja hawn il-weda ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Bi kliem sempliċi però mill-isbaħ. Ġesu qed jgħidilna li aħna jekk insegwuh anke fid-dettalji tagħna, Ġesu jgħidilna illi ma nimxux fid-dlam, ikollna sens ta' direzzjoni illi qegħdin naslu f'destinazzjoni maħtura għalina, ċoe il-ġenna. Aktar il-qudiem meta Ġesu qiegħed jikkonforta nies vistusi li kienu għadhom kif tilfu lil ħuhom Lazzru, tajjeb, Ġesu jgħid jien huwa l-qawmien u l-ħajja. Min jemmen fija avolja jkun mejjed jgħix. Kull min jgħix jemmen fija ma jmut qatt. Ta' bil-ħaq Ġesu hawnhekk qiegħed ikellem direttament il-Marija. Però li qed jgħid lilha jgħod ċertament għalina wkoll. Però hemm wedi illi il-kuntest jurina illi huma limitati fis-sens illi Alla tom lil-tali persuna u l-ħsieb tiegħu kien li dik il-wedja lil dik il-persuna biss. Għalhekk irridu noqogħdu attenti. Ja weda speċifika bħalma ta' lil Salamun. Alla qallu meta derlu bil-lejl għat-tieni darba qallu illi jiena se nistabbilixxi t-tron tiegħek. U qatt ma jfalli milli jkun hemm xi ħadd illi jirrenja minn fuq it-tron tiegħek. Weda illi finalment seħħet f'Ġesu Kristu illi poġġa fuq it-tron ta' David, missier Salamun ġvera, u l-salta tiegħu ma tintemm qatt. U allura jiena ma nistax ngħid mela jiena isma' suppost jiena sultan u Alla se jtini dinastija ta' slaten ma tintemm qatt. Le, nafu illi Salamun irċieva dil-weda partikolari lilu, tajjeb, bħalma wkoll Abraham meta kien għadu fur tal-Kaldej, tajjeb, Alla derlu għallu biex joħroġ minn artu u imur fart li jiena se nurik. U nagħmel minnek ġens kbir, għallu mbirka, kun kattar ismek. U inti tkun barka. Ma sax irraġuna mela jiena Alla qed jgħidlek biex insiefer u se jagħmilni kbir u se jkattar ismi. Nafu anke minn kif tiżviluppa l-istorja illi Alla din il-weda partikolar tal-Abram biss. Imma tinnotaw illi dik il-weda ingawdi jien bħala kredenti fi Kristu Ġesu. Dik il-weda x'jiena dixxendent ta' Abram, dixxendent spirituali ta' Abram. U allura iva hemmhekk fejn jgħid li nkabbar ismek muddi tkun barka, bil-weda li Alla mill-Abram igawdu l-fidili kollha, inkluż jien. Tajjeb ġifieri m'hemm xejn li huwa irrelevanti fl-Iskrittura. Il-wedi kollha b'xi mod jew ieħor jortuna. Tajjeb jekk Alla wieħed dixxendenza ta' slaten lil Salamun illi din tibqa' għal dejjem, tajjeb, u allura nafu li imwettqa f'Ġesu Kristu, dik il-weda qed ingawdi jien u intom ukoll. Għax nafu li aħna ninsabu taħt ir-renju benevolenti ta' Sidna Ġesu Kristu. Tajjeb ġifieri sikwit l-Ispiritu Santu li jgħallimna u jfissrilna l-Iskrittura kapaċi qiegħda b'weda speċifika magħmula lil nies partikolari dak iż-żmien, tajjeb biex xorta waħda jiggwidana u jinkoraġġina. Ħaġbu qudiemna il-poplu Ludi illi qiegħed mal-Baħar l-Aħmar, tajjeb, u hemm l-armata tal-Eġizzjani waslet biex tattakkhom u terġa' taqbadhom skjavi lura l-Eġittu. Il-poplu jinsab daru mal-ħajt, jinsab pjuttost ippanikjat, dar jikkritika lil Mosè u bdew jgħidu li inti ħriġna fid-deżert biex toqtol lilna u lil uliedna, tajjeb, u Mosè qal lill-poplu la tibżawx. Oqgħodu araw is-salvazzjoni tal-mulej li se jurikom illum. Għax l-Eġizzjani li rajtu llum ma terġgħux tarawhom qatt iżjed. Il-mulej jiġġieled għalikom filwaqt li intom ma tagħmlu xejn. Weda vera li Alla ħjeħlishom se jsalvhom minn din il-qagħda kritika tajjeb u intom ma tagħmlu xejn.
Ovvjament, Alla mhuwiex qiegħed jindirizza dil-weda lilna direttament illum. Nafu li dik hija sitwazzjoni storika tajjeb li ġrat 3400 sen ilu, tajjeb, weda partikolari lil nies f'sitwazzjoni partikolari. Però xorta waħda, kemm il-darba jiena tennejt, kull darba li naqra din hawnhekk. Il-mura xorta tgħidilna tibżawx. Tinsab fejn tista' tkun darek mal-ħajt, tista' tkun tħossok li taqta' jisek, tibżawx. Għodu waraw is-salvazzjoni l-mulej se jurikom il-mulej kapaċi jaqlana mis-sitwazzjoni makabra li forsi insibu ruħna fija bil-mod tiegħu. M'għandniex għalfejn nippanikjaw. Nistgħu dejjem nafdaw lil-mulej. Il-weda mhix għalija partikolari, però xorta waħda tinkoraġġini immensament, mhux vera. Mela, kif qed ngħidu, il-weda tista' tkun magħmula speċifikament lill-Iżraeliti, tajjeb, però aħna il-Kristjani llum il-ġurnata xorta waħda nsibu komfort qawwi fija. F'Iżajja 54, pereżempju, vers 10. Il-kuntest jurina li Alla qed jitkellem dwar il-poplu tiegħu fl-antik. Iżrael, il-Lut, tajjeb, u jgħidilhom għax il-muntanji jistgħu jitilgħu. U l-għoljiet jiteżżu imma l-imħabba tiegħi ma titħarrikx minn miegħek. U lanqas il-patt ta' slim tiegħi ma jitħarrek jgħid il-mulej li jħenn għalik. Kif jista' jkun maħniex kapaċi napplikawha għalina nfusna llum il-ġurnata. Aktar u aktar meta t-Testament il-ġdid sikwit jafferma l-imħabba immutabbli, l-imħabba li ma tinbidilx talla, l-imħabba infinita talla, l-imħabba fidila talla lejna. Kif nilqawa fi Kristu Ġesu. Tajjeb? Għandna eżempju sabiħ u koraġġjuż ta' kif Pawlu japplika weda ta' Alla l-Missier illi tal l-libnu. Tajjeb, f'Iżajja hemm dawk l-għanjiet tal-qaddej ta' Jahweh, the suffering servant. U Alla jagħti diversi wedi til-libnu, tajjeb, li kellu fil-milja ta' żmien jieħu jassumi ġisem uman jidher fostna bħala bniedem tajjeb biex jaħdem il-fitwa tagħna. U f'dawn il-wedi tajjeb waħda minnhom tinsab f'kapitlu 49 vers 6 ta' Iżajja. U jgħid i ħaġa żgħira li tkun għaddej tiegħi. Alla l-Missier qed ikellem il-libnu. Biex tqajjem it-trubijiet ta' Ġakobb u treġġa' lura dawk li baqgħu fost Iżrael. Jien nagħmlek ukoll dawl tal-Ġentili biex tkun is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art. Jekk taqra l-kapitlu sieħ tara kif Alla qed ikellem lill-Messija tiegħu, Ġesu Kristu maħtur bħala Salvatur tagħna. Jiena ħtartek, jiena nagħmlek ukoll dawl tal-Ġentili biex tkun is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art. Interessanti kif meta Pawlu kien f'Antjokja Pisidjana wara li kellem lil Lut miġbura fis-sinagoga nhar tas-Sibt. Għattini darba, tajjeb, xi wħud hemmnu, oħrajn m'hemmnux. Pawlu x'jagħmel? Jgħid f'kapitlu 13 vers 47. Jgħid hekk ordnana l-mulej. Billi qal hekk ordna lilna l-mulej, lili u l-Barnaba. Billi jgħid jiena għedtek biex tkun dawl tal-Ġentili ħalli tkun inti s-salvazzjoni tagħhom satru fl-art. Qed jikkwoda, weda li Alla għamel lill-ibnu Ġesu u Pawlu qed jgħid dik il-weda hija weda magħmula lin. Għaliex għax Pawlu kien tant marbut f'unjoni mistika ma' Ġesu Kristu illi l-weda li Alla ta' lill-ibnu hija weda wkoll lilna. Okay? Hekk jaħdmu il-wedi tagħna. Issa hemm wedi kif nafu ta' kull xorta. Tajjeb, Alla jaf li għandna diversi bżonnijiet, diversi aspetti tal-ħajja tagħna. Tajjeb, u allura aktar ma insiru sinjuri bihom, aktar il-tama tagħna tkun mibnija fuq Alla l-imbierek. Pereżempju, Alla jagħtina wedi fiżiċi. Ċertament però
ma jwieċ lil kull wieħed u waħda minn uliedu illi qatt maħna nimirdu u qatt maħna se mbagħtu finanzjarjament. Le, dik hija naħseb jiena estremiżmu. Tajjeb, però illi Alla ta' bilħaq jikkonċerna ruħu immensament mill-ġisem tagħna. Il-ġisem maħud mit-trabb. Tajjeb, u jaf illi huwa ġisem tal-umiljazzjoni, Alla wedna illi għad ibiddel il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex kun jixbaħ il-ġisem tal-glorja ta' Ibnu Ġesu. Dik l-istess qawwa li hu kapaċi jissottometti kollox għalih innifsu. Ġifieri, jekk ngawdux saħħa fiżika bħalissa, xi ftit jew wisq, finalment għandna l-weda ultima għal kull wieħed waħda minn uliedu illi Alla għad jagħtina ġisem immortali, ġisem glorjus, ġisem illi prattikament iservi għall-eternità mingħajr ebda mankamenti. Tajjeb, għalhekk fil-bidu għadna li insibuha diffiċli biex aħna nippruvaw nimmaġinaw x'ħejja Alla għal dawk li jħobbuh. Dik hija weda fiżika, però hemm ukoll wedi spiritwali x'vera. Wedi spiritwali. Alla jridna li fir-ruħ tagħna aħna ngħaddu l-qudiem. L-Apostlu Pietru pereżempju jaf kemm aħna għandna ħabta illi ninkwetaw u nsiru anzjużi u nippreokkupaw ruħna u ma nafux se jġrina fil-futur. Allura jgħidilna itfgħu fuq il-mulej. L-hemm jew l-inkwiet tagħkom kollu. Kif rajna David jagħmel f'Salm 55 mhux vera, fil-maħrub ikkaċċjat minn ibnu stess, immaġinaw. Itfgħu fuqu l-inkwiet tagħkom kollu għax hu jieħu ħsiebkom. U jieħu ħsiebkom. Pietru jaf ukoll bit-taqbid spiritwali li għandna max-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu. Għalhekk jgħidilna kunu meqjusin isfu għax l-għadu tagħkom ix-xitan bħal il-lunjajat qed idur ifittex min jibla. Iqfulu qawwijin fil-fidi. Billi tafu li tbatijiet bħal dawn huma moti għal ħudkom li huma fid-dinja. Imma Alla tabu l-grazzja li sejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem bi Kristu Ġesu, li xi ħaġa li ġrat fil-passat Alla sejħilna. Alla tagħna l-abbiltà illi nemmnu l-Evanġelju ħaddanna l-Ibnu Ġesu hemmhekk għandna s-sigurtà tagħna. Allura, issa li sejħilna Alla wkoll wara tkunu batejtu ftit iwettaqkom, anzi ħanajda kif suppost. Se jwettaqkom, se jqawwikom, se jsaħħaħkom u se jqiegħdkom fuq sisin sħaħ. Jibietu qed jgħidilna li ħatgħaddu minn taqbid, ħatgħaddu minn serrija qalila, ħatbatu ftit għax l-omor tagħna mal-eternità huwa ftit. Tajjeb? Però finalment araw xwieda din illi Alla se jipperfezzjona x-xogħol tal-grazzja tiegħu mibdi fina. Dawn il-wedi ovvjament ipoġġuna fuq pedament stabbli. Hemm wedi personali li Alla jagħti partikolari lilek bħala individwu. Lilek bħala persuna. Min ma jafx bil-weda sabiħa li għamel Ġesu Kristu lill-kongregazzjoni li kienet birda, li kienet autosuffiċenti li deri li m'għandhom bżonn xejn, tajjeb, u frattan Ġesu jgħid qari qed mal-bieb u nħabbad. Jekk xi ħadd qar wieħed, jekk xi ħadd int, jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bieb, jien nidħol għandu u noftor miegħu, jiġifieri niċċena miegħu u hu jiċċena miegħi. Ġifieri anke jekk tlifna dik l-ewwel imħabba, anke jekk forsi tbedna, tbridna, qed inħossu li mexxin ġogandott, imma maħniex qegħdin nittajru bil-ġwiera bħal lajkli. Ġesu lest illi jidħol għandna. Illi dik ir-rabta intima jerġa' jirrestawra lilek. Weda personali. Imma wkoll wedi ġenerali illi Alla jagħti lilna l-koll. Pereżempju, Pawlu jgħid lill-Korintin jgħid li ebda tiġrib ma ġie fuqkom ħlief dak li jiġri l kull bniedem.
Ġifieri nistgħu nodduha bħala fatt li xi darba oħra xi ftit jew se nkunu ttestjat, se nkunu mġarba, se nkunu mħajra biex niksru l-liġi tagħna. U Pawlu din jarafha bħala fatt. Ebda tiġrib ma ġi fuqkom li f'dak li ġi fuq kull bniedem. Imma huwa fidejl. U ma jħallix li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. Xwieda tremenda din. Ara qatt ma tajt illi Alla tant abbieni illi s-sinsla ta' dar ħadd inqasam. Le, jekk inti għaddej minn dik it-triq ta' prova, Alla mhux se jagħtik aktar milli tiflaħ. Ja wieda tremenda. Alla huwa fidejl u ma jħallix li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. U ma t-tiġrib se jiftħilkom ukoll triq biex teħilsu. It-tiġrib jista' jkun idum ħafna. Jista' jdum ħafna, jista' jinserta qiegħed tgħix, qiegħed taħdem f'ambjent f'uffiċċju tajjeb illi għandek nies illi mhumiex helpful. U qegħdin jagħmluk il-bsatin fir-roti. U qegħdin jitkellmu kontrik u jfessfsu u jagħmlulek id-deni. Tajjeb? Ġieda mhix xi tiġriba ta' ġurnata u daqshekk. Imma tiġrib tgħix bija. Hawnhekk Pawlu jgħidilna li ma t-tiġrib Alla jiftilkom ukoll triq biex teħilsu, biex tkunu tifilħu għalih. Alla huwa dak li kapaċi jissapportjana imqar fl-eqqel tiġribiet tagħna. Hemm ukoll wedi temporali, Alla jagħtina wedi iva għal matul din il-ħajja preżenti tagħna f'dan ġisem. Tajjeb? Pereżempju lill-ulied Alla jgħidilhom obdu lill-ġenituri tagħkom fil-mulej Efesin 6, vers 2, jew weġġaħ il-missija kull ommok, dan l-ewwel kmandament bweda. Sinifikanti ħafna din. Tajjeb meta Alla jgħidilna biex nobdu lill-ġenituri tagħna. Aħna bdejnihom illum kbirna, u allura għandna nagħmlu liż-żgħar tagħna l-importanza massima illi huma jirrispettawna u jobduna għal-ġi tagħhom. Di għal-ewwel kmandament bweda biex jaħbatlek tajjeb u tgħix ħajja twila fuq l-art. Meta wieħed mit-trobbija tiegħu tgħallem jobdi u jirrispetta lis-superjuri tiegħu f'dal każ il-ġenituri tiegħu, Alla qed tiggarantilu illi jaħbatlek tajjeb. Innotaw min jidħol f'inkwiet mal-pulizija u qrati u ħabs. Dawk li huma insubordinati, dak li qatt ma tgħallmu joqogħdu għal kmand tas-superjuri tagħhom. Mhux vera. Wedi temporali, imma wkoll wedi eterni. L-wedi eterni huma kif għadda lilin mill-immaġinazzjoni tagħna. Rivelazzjoni 21 vers 3 jgħidilna jiena smajt leħem mis-sema jgħid ara l-amara talla hija l-bnedmin. U hu se jgħammar magħhom. Huma se jkunu l-poplu tiegħu u Alla stess ikun magħhom u jkun Alla tagħhom. U jimsaħ Alla kull demu minn għajnihom ma jkunx hemm iżjed biki u mewt u għali u ġiħiżjed għax id-dinja ta' qabel, ġifieri id-dinja preżenti tagħna tkun għaddiet. Alla jkun ħalaq smewi ġodda u art ġdida li fihom tagħmmar il-ġustizzja. Però nistgħu nimmaġinaw dinja fejn m'hemmx inkwiet u m'hemmx dmugħ u m'hemmx vistu u m'hemmx mart. Alla qed jagħtihilna. Alla qed jagħtihilna. Dan huma wedi illi rridu niċċubuhom bil-fidi. Ma nafux id-dettalji tajjeb ebda widna qatt ma semet, ebda għajn qatt ma rat, ebda qalb qatt ma ħebbret xi prepara Alla dawk li jħobbuh. Però Pawlu jkompli jgħid imma Alla rrivelhom lilna bl-ispirtu tiegħu. Min issa Alla qed jagħtina tidwieqa. Qed jagħtina appetizer fil-kelma tiegħu. Tajjeb biex aħna ngħidu nduqu waraw kemm hu ħelu mulej, kemm hu twajjeb il-mulej. Illi tagħna dal-wedi illi ma jistgħux ifallu. Ma jistgħux jiġu nieqsa. Huma ċertissimi daqskemm Alla huwa ċert. Alla li ma jistax jikdeb. Ċertament se jonora il-wedi tiegħu. Il-wedi t'Alla huma tqal barkiet għal diversi nies. L-ewwel nett għal nies niedma. Għaliex hawnhekk tibda r-relazzjoni tagħna mal-Loġ vera.
Li wieħed irid jindem, irid jara fil-vilda ta' dnubu u jkun lest li jdur li Alla bħal liben il-ħali li kien imċerċer, kien qed imut bil-ġuħ, kien affelixxa l-missieru, berbaqlu ġidu, vera? U kella ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu missier nibt kontra s-sema u kontrik. Vera? Alla l-ewwel u qabel xejn jistenna minna qalb niedma. Qalb dispjaċuta għal fatt illi aħna flok igglorifikajnieh kasbarna lill-ismu. Sa f'Iżajija 66, vers 1, hekk jgħid il-mulej, is-sema huwa t-tron tiegħi. U l-art hija l-mirfes tar-riġlejja. Fejn mi mela d-dar tistgħu tibnuli? Jew fejn l-post tal-mistrieħ tiegħi. Ġi Alla qed jgħid nisma'. Ftakri, m'għandi bżonn xejn. La għandi bżonn tempju, la għandi bżonn, għaliex is-sema huwa t-tron tiegħi. Għax dawn il-ħwejjeġ kollha għamlithom idi. Hekk saru dal-ħwejjeġ kollha jgħid il-mulej. Iżda, ġifieri Alla li huwa suprem u infinit fil-qawwa tiegħu bħala l-ħallieq. Ikompli jgħid iżda lejn dan il-bniedem inħares, lejn l-umli u min għandu qalbu jidma u jitriet għall-kanti. Ir-razzjoni tagħna malla tibda titnissel bl-indiema. Bl-indiema. Meta Ġesu ġie ħareġ jipprietka x'kien messaġġ tiegħu indmu għax orbot saltnet ismewiet. Trid tidħol fis-salt taħt it-tindem, trid iddur lura. Hemm ukoll wedi għal min jemmen l-Evanġelju. L-Evanġelju huwa aħbar tajba, naħseb jiena miġbur f'sentenza waħda fi-Ġwanni 3:16 għax għallek ħabb id-dinja li tallibu waħdin tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajta dejjem. X'qed jgħidilna hekk Alla? Illi jekk aħna nafdaw f'ibnu Ġesu, tajjeb nirċievu ħajja eterna gratis minn għandu. Flok kastik li huwa meritat lilna jagħtina dak li qatt ma stajna klejmjajna għalina nfusna. U ċoja, ħbiberija miegħu, ħajja eterna. Aktar tard Ġesu fi-Ġwanni 6 jgħid li min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Wedi tal-ħaġeb. Wedi għal min jafdah minn ġurnata għall-oħra. Minn ġurnata għall-oħra. Minn ġurnata għall-oħra. Kemm qegħdin konxjament nafdaw il-Alla? Jew għall-kuntrarju, kemm qegħdin naħsbu li aħna qegħdin irrieġu l-ħajja tagħna bħalli kieku jiena rikkieb fuq żiemel u nieħdu ferritjiena. Il-ħajja tagħna mhix tagħna. Aħna l-mixtrien ta' Kristu. Aħna l-iskjavi tiegħu. U dan huwa l-ikbar unur li tkun id-dulos ta' Ġesu Kristu huwa l-ikbar unur. Tkun taf xi ħaġa oħra aħna l-ulijiet adottivi t'Alla. Alla rebaħna lil nifsu bħala l-poplu tiegħu u allura kemm qegħdin nafdawh minn ġurnata għall-oħra. Hija ħaġa li tafdaħ għall-mafra d-nubiet. U naħseb kollha kemm aħna kapaċi naffermaw iva jiena nemmen li Alla ħafirli. Però kemm qed tafda fih biex isiblek xogħol. Biex it-tifel tiegħek jgħaddi mill-eżami. Vera? Biex il-mara tiegħek tfieq mill-marda li għandha. Jekk kien ir-rieda tiegħu. Salm 37 vers 3 jgħidilna afda fil-mulej. U ibqa' għamel it-tajjeb. Ammar fuq l-art u imxi bil-fedeltà. Taxxaq bil-mulej. U jagħtik dak li tixtieq qalbek. Għal darb'oħra titbellaħ. Taqra diskors titbellaħ. Taxxaq fil-mulej. Itgħallem sib is-sodisfazzjon l-pjaċir kollu tiegħek fih għall-eternità. Illi huwa favur tagħna. U hu jagħtik dak li tixtieq qalbek. Għax fil-proċess aħna qegħdin nitgħallmu nitaxqu fih. Qalbna qed tinbidel. L-ambizzjoni tagħna qed jinbidlu. Ir-rieda tagħna qed tinbidel. U ċertament Alla jagħtina dak illi tixtieq qalbek. Għalhekk qed isaffina, isaffi l-ambizzjonijiet, ix-xewqat, id-desiderji tagħna għalih innifsu. Hemm wieħed ukoll għal min jaqdi lil Ġesu Kristu. Dixxiplu wieħed li jitgħallem u jitgħallem biex allura joħroġ jaqdi. Ġesu qal l-ikbar fostkom huwa dak li jaqdi.
Il-mexxej huwa dak li iservi. U allura araw x'weda jagħti Ġesu il dawk li jservuh. Fi Ġwanni 12 vers 26. Jekk wieħed jaqdini, ħajjimxi warajja. U fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Jekk wieħed jaqdini, lilu se jweġġaħ missieri. Tista' tixtieq xi ħaġa aħjar milli Alla jonorak. Alla jonorak, Alla jweġħek. Tkun ħalilek ikollok it-bissima talla fuqek għax inti qiegħed isservi lill-ibnu il-maħbub. Għal min jobdi l-Alla. Il-prova tagħna bħala dixxipli hija kemm qegħdin nobduh lill-mulej. Bażikament Alla qed jgħidilna illi min jobdih ikun kuntent. Aktar minn kuntent ikun ferħan. Aktar minn ferħan ikun imbierek. Ikun imbierek. Salm 119 jibda biex jgħid ħenjin dawk li triqatu hum blaħtija u jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu x-xhidiet tiegħu u jfittxuh b'qalbhom kollha. Il-kelma propja hija imberkin. Imberkin. Illi inti tkun sħiħ, komplut, ma jonqsok xejn, bħala bniedem ma jonqsok xejn. Hemm wedi għal jitlob. Nipjaċi jiena nara ċaqliqa meta qegħdin nġabru għat-talb, dik is-sija ta' talb. U nara il-ħeġġa u l-dispożizzjoni tagħna biex nitolbu, ninterċidu, nirringrazzaw il-Alla. Nistqarru ħtijietna. Iva, il-nifs vitali tagħna, il-nifs tal-ħajja tagħna hija kemm qegħdin niltaqgħu mal-Alla. Sikwit, imqar li tieqaf ftit matul il-ġurnata u tkompli fuq xogħol battaġġa tieqaf ftit. L-idea li nitolbu bla għedu, illi moħħna spontanjament il-qalb tagħna ddu lejn Alla. Ġesu il-wedi li għatina għal min jitlob. Waħda minnhom f'Mattew 6 vers 6. Fejdilna, iżda inti meta titlob idħol fil-kamra tiegħek. U meta tkun għalaqt biebek, itlob il-missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara fil-moħbi irodlok fil-beraħ. Għaw xaħta għandu dubju li Alla ta' bilħaq iroddilna, jikkumpensana meta aħna nitolbuh ta' bilħaq jatina. Forsi mhux bil-mod speċifiku kif nitolbuh aħna. Imma Alla qatt mhu midjum magħna. Alla qatt mhu ħaġa ta' bilħaq impressjonani jiena. L-Abraham Alla wedu l-art, għallu mit riġlejk li tramuntanu nofsinhar, il-vant u l-punent dell-art se nagħtihilek. Fil-fatt Alla se jagħtih dinja. Mhux roqa ta' art. Alla qatt mhu midjum magħna. Alla jwedna u jagħtina soprabbondantament aktar milli nistgħu nimmaġinaw jew nifhmu skont il-qawwa tiegħu illi taħdem fina. Forsi m'intix tara tweġibiet għat-talb, forsi għadek ma tafx titlob biżżejjed. Forsi titlob għal affarijiet illi bażikament x'intaqsarhom issibhom biċċa marshmallow, ma tiswa xejn. Idu nitgħallmu nitolbu. Ukoll hemm wedi għal min ibati. U din esperjenza il-Via Crucis. Il-Kristjani bati aktar minn nies oħra fid-dinja bħala regola ġenerali. Għaliex huwa msejjaħ biex jerfa' s-salib. U jiġħad li nnifsu. Ġesu qed jgħidilna m'intomx hawnhekk biex tpaxxu lilkom nfuskom. Ma qegħdin hawnhekk biex insiru nixbħuh fil-qudusija, fil-ġustizzja, fil-ġentilezza tiegħu, fil-imħabba tiegħu. Għaddejjin minn kors ta' training ġifieri. U allura id-batija hija esperjenza li dwarha Ġesu jitkellem hekk imberkin intom meta jippersegwitawkom minħabba l-ġustizzja għax ta'kom hija s-salt ta' smawiet. Imberkin intom meta l-bnedmin jgħajrukom u jippersegwitawkom
u jgħidu minn kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija ifirru tenna wis għax ħlaskom se jkun kbir fis-smewriet. Hemm hija l-weda. Ħlaskom se jkun kbir fis-smewriet. Il-kumpensa forsi mhix immedjata, mhix issa stess. Mhix irridu ngħaddu minn din il-via crucis. Qegħdin ninsew l-aħwa llum il-ġurnata. Meta għandna tant kumdità fis-soċjetà, meta għandna tant tagħlim fals li qed jinfiltra, jridu niftakru illi mexxin fuq il-via crucis u dik it-triq tas-salib biss li twassal għall-glorja. Ebda triq oħra ma twassal għall-glorja. Ħlief it-triq tas-salib. Pawlu jgħid li aħna werrita tal-Alla, werrita ma' Kristu jekk miegħu imbagħtu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Tajjeb illi nkunu kapaċi ngħidu ma' Isaac Watts, il-famuż kittieb ta' innijiet u għanijiet spiritwali il-nkantaw minn tiegħu, forsi minn għama tindunaw. Isaac Watts qal jiena nemmen il-wedi talla biżżejjed hekk illi lest ninvesti l-eternità tiegħi fuqha. Nemmenhom biżżejjed biex lest li ninvesti l-eternità tiegħi fuqha. Jekk inti għandek fiduċja f'ċerta bank u f'dak il-bank biss għajt x'tagħmel, flusek poġġihom f'dak il-bank biss. Aħna bħala Awli Talla qegħdin ninvestu l-eternità tagħna fuq il-wedi Talla għax nafu li Alla ma jistax ifalli milli jonorhom. Importanti nifhmu meta niġi biex nilqa' l-weda Talla x'inhi u nikklejmja li għan-nifsi u nżomma bħala għażiża għalija. Kif nikklejmja? Ħafna jitfixklu hawnhekk. Alla tagħna l-wedi tiegħu biex nibnuhom, nożżuhom u nimxu fid-dawl tagħhom. U nkunu stabbiliti fit-tama li joffrulna. Allura rridu niftakru l-ewwel ħaġa. Għandi 3 punti. L-ewwel ħaġa. Il-wedi huma sikwit kondizzjonali. Hemm kondizzjoni. Mhix xi ħaġa awtomatika, tajjeb, hemm wedi bla kondizzjoni. Meta Ġesu qal jiena se nerġa' niġi, tajjeb, Ġesu se jerġa' jiġi. M'hemm xejn nagħmel jew ma nagħmilx, Ġesu riedu ġej. Però ħafna mill-wedi huma kondizzjonali. Pereżempju, jiena imwiegħed minn Alla illi ngawdi sliem jekk nitolbu ġenwinament. Jekk jiena nitlob lill-Alla, Alla ċertament jagħtini s-sliem tiegħu. Filippini 4, vers 6. Pawlu jgħid hekk ara. Tħabbtu raskom b'xejn jew ħejja tkunux ansjużi, imma f'kull ħaġa x'inhi s-sitwazzjoni tiegħek, ħalli dak li jkun jeħtieġilkom ikun marraf l-Alla bit-talb u bl-orazzjoni u b'radd il-ħajr. U s-slim Talla illi jisbok kull darġi ma tistax tifhem il-ġmiel l-effettività ta' dan s-slim jagħtik Alla. Iħarsilkom qalbkom u moħħkom fi Kristu Ġesu. Is-slim Talla jkun qisu garrison, qisu qassa madwarna illi ma jħallinix illi nkunu mfixkla. Però dak is-slim ingawduh jekk qegħdin nitolbu. U jekk qegħdin nitolbu bil-fiduċja f'Alla, b'radd il-ħajr, tajjeb qegħdin nitolbu għal affarijiet li jeħtieġilna, mhux affarijiet kapriċjużi, ma affarijiet li għandna bżonn Alla ta' bilħaq jagħtina s-slim tiegħu. Idu niftakru wkoll illi Alla tagħna l-wedi tiegħu biex bihom nissottomettu aħjar għar-rieda tiegħu. X'inhu l-għan Talla illi jkollu familja ta' ulied, subin u bniet illi jkunu jixbħu l-Liben il-kbir, Ġesu Kristu. Dak huwa l-għan ultimu Talla. U allura l-wedi bħal kull ħaġa oħra, bħal kmandamenti tiegħu, bħal twissijiet tiegħu, bħal teddid tiegħu, bħal kull ħaġa. Tawhomna biex aħna nitlu aktar u aktar fir-rieda tiegħu u nafdawh aktar. Mhux Alla ma tagħniex il-wedi tiegħu biex nilwulu jdejh. Kif jagħmlu tal-Word of Faith u nies żgwidati oħra. Illi jirraġuna, dil-weda ma nissa, Alla bil-forsi.
Għax issa vera Alla jinsab għad-dispożizzjoni tiegħi. Le mhux hekk. Mhux hekk. Alla fuq kollox irid jistabbilixxi relazzjoni magħna. Jien inkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi. Alla preżenti fostna. U allura jdu noqogħdu attenti illi l-wedi Alla tawhomna biex aħna nikkoltivaw din ir-relazzjoni tagħna miegħu. U t-tielet ħaġa. Ftakar illi m'intix kapaċi tifhem. Skużani, jien ukoll m'iniex kapaċi nifhem. Moħħna huwa ċkejken wisq. Tajjeb? M'aħniex kapaċi nifhmu preċiżament meta, fejn u kif il-wedi Alla se jkunu imwettqa fil-każ tiegħi. Fil-każ partikolar tiegħi. Tajjeb? Kif se jwettaq il-weda? Kif se jwettaq il-weda? Mill-ġimgħa l-oħra waħda minnkom, mhux ħanibda nsemmiha bisimha Marilyn, tajjeb, kitbit li email u qalt li ma fil-każ fejn Ġesu jgħid fitxu l-ewwel is-salta ta' smewwiet u l-ġustizzja tiegħi u dal-ħwejjeġ kollha jiżdidulkom. Tara l-kuntest u tara li dal-ħwejjeġ ifisser l-ikel, il-bies, ix-xorb, in-neċessitajiet tal-ħajja. Tajjeb, u jiena rrispondejta għalt li allura jekk wieħed forsi Kristjan imut bil-ġuħ, allura Alla ma żamx il-kelma tiegħu, jiena weġibta, reġgħet kitbitli ma kienx sodisfatta bit-tweġiba tiegħi, reġgħet kitbtilha, u ma qtilha kont sodisfatta reġgħet tibli. U reġgħet kitbitli ma tismajli u reġgħet kitbtilha, reġgħet kitbitli, reġgħet kitbtilha. Korrespondenza sħiħa l-ġimgħa kollha. Ġimgħa kollha. Jalla tkunu hekk intom ukoll. Jekk ma tkunx mistoqsijiet, ifisser li l-iskrittu ma tkunx tistudjawha. Jew forsi taħsbu li wasaltu. Il-mistoqsija joħt il-erf. Staqsu. Jekk xejn din oħtna qed turi li dik il-weda mhux biss tifhimha, tittemmina u trid tħaddana. Okay? Jiena il-punt tiegħi hija illi Ġesu qed wieħed illi jekk aħna nagħmlu l-prijorità tagħna, is-salta ta' smewwiet, u rrid noġob il-Alla f'kull każ u f'kull ħin u f'kull sitwazzjoni. Alla mhux xi ħalli nieqes mill-ikel u l-ilbies. Ja weda solenni li ċertissimu ma' kull wieħed ma' wliedu illi feċċew l-ewwel is-saltna tiegħu dawn qatt ma kienu għarwiena jew bil-ġuħ. Imma kif u meta u fejn kif jogħġbu jwettaq dil-weda ma nafx. Ma nafx. Ħantikom eżempju ieħor mill-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 3 vers 5, fejn jgħidilna it-tama fil-mulej, jew aħjar afda fil-mulej b'qalbek kollha u fuq femtek la tafdax, aħseb fih. Inkludi lill-Alla fil-ħsibijiet u l-evalwazzjonijiet u d-deċiżjonijiet li qed tagħmel. Inkludih l-Alla. Aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek u hu se jwittilek traqatek. Issa kif se jwittili traqati? Jekk jiena nafda fih u naħseb fih. Kif? Ma nafx. Ma nafx. Però naf li ħajwittili bl-aħjar mod tiegħu. Għandna dubju f'hekk? Bl-aħjar mod tiegħu. Imma kif u x'fatta, il-moħħ tagħna huwa pjuttost limitat. Dan l-istess kif Alla jwieġeb it-talb tagħna. Tajjeb Ġesu qal li tolbu f'ismi, itolbu jingħatalkom. Itolbu jingħatalkom. S'issa tkun ma tlabtux itolbu biex l-isem tal-missier ikun magnifikat fikom. Ma kif Alla jwieġeb? Sikwit jgħidilna stenna, sikwit jgħidilna le. Ma ħantikom xi ħaġa aħjar minnha. Vera? Jista' jkun qegħdin nitolbu ħażin, qegħdin nitolbu smerċ, u allura t-talb ta' ma jinstemax. Tajjeb, l-istess ħaġa kif aħna nittekkiljaw il-wedi talla. Il-wedi talla qegħdin hemmhekk biex jiena nissaħħaħ fil-fidi tiegħi. Okay? Mela, irriduna illi nkunu ċertissimi dwar ħaġa waħda. Ġesu qal is-smewwiet u l-art jgħaddu. Ix-xemx u l-qamar li tarahom mindu kont għadek tarbija vera, u llum forsi qed birt għadhom hemm. Huma stabbli. Ma Ġesu qal is-smewwiet u l-art jgħaddu.
Imma kliemi ma jgħaddix. Mela hawn hija l-ankra tagħna. Ma ġiex ħanaqbad jiena. F'dal ħafna inċertezzi jridu ngħaddu minnhom minn sena l-oħra. Ħanaqbad mal-wedi talla. Joni Eareckson tada smajtu bija. Tina meta kienet għadha teenager kienet soffriet injury li saret paraplegic fil-wheelchair. Illum għandha żmien u inkitbet l-istorja tagħha. Joni Eareckson tada qalet dan ara fost ħwejġ oħra. Is-sodisfazzjon reali inġarbuh ftakru li dinja mara issa b'diżabilità permanenti. Mindu kienet tifla għadha sal-lum. Is-sodisfazzjon reali inġarbuh mhux billi nippruvaw nifhmu il-motivi tagħha jew l-intenzjonijiet tagħha, ma filli nifhmu l-karattru tiegħu, filli nafdaw il-wedi tiegħu u milu fuqu u nistrieħu fuqu bħala sovran li jaf x'qed jagħmel u jagħmel kollox sew. Kliem ta' min imaxtu vera, ta' min jirrifletti fuqu. Alla huwa sovran u kif iwettaq il-wedi tiegħu magħna aħna ħalluha fidejh. Ħalluha fidejh. U nafu li kull ma jagħmel magħna jagħmlu kollox sew. Il-wedi huma mogħtijallina fi Kristu huma mħarsa minnu u min japplikhom għalih innifsu isir sinjur. Ġesu għax-xut fidil u għall-garanti tal-patt u għas-sustanza tal-wedi tiegħu u għat-twettiq tagħhom. Il-fatt li twilet fostna għex u miet u għar xoxtat hemmhekk għandna l-garanzija li dak il-wedi huma validi għalina. Għaliex sabiex finalment Alla jingħata l-glorja. Jekk taqraw 2 Korintin 1:20, il-wedi talla isibu liva u l-amment tagħhom fi Kristu biex tingħata glorja lill-Alla. Mhux għall-avvazz personal tiegħi, imma għall-glorja u s-sebħ tiegħu. Allura l-aħwa jew nieqfu kif ġili kantajna. Iqaf fuq il-wedi ta' Alla l-ħaj, mhux vera. Fittex applika dal-wedi. Għalik dissija. Però ftakar. Illi l-wedi huma bħal il-bies li tilbes. Jekk inti ħaj, l-bies isaħnek, vera? Jekk inti mejjed tista' mhux tilbes għax xorta ħatibqa' friża. Il-wedi huma mogħtija lil uliedu. Il-wedi li Alla ta' lill-bnedmin in ġenerali hija li jekk wieħed jindem Alla jilqgħu. Jekk wieħed jagħmel fi Kristu Alla se jirċevih fi ħdanu, se jaħfirlu. U allura tajjeb li aħna nissaħnu bil-wedi tAlla. Mhux vera. Kleofa u siebu meta imxew ma' Ġesu fetħolhom l-Iskrittura u beda jfissrilhom il-ħwejjeġ li kien miktub fuq aktar tard meta marru Ġesu qalu bejnietom ma kienx qalbna tissaħħan waqt li jufetħilna l-Iskrittura. Għandna din l-esperjenza ta' qalb imsaħna bil-kelma tAlla. Qalb illi nafu illi imxejna ma' Ġesu u rridu nimxu aktar miegħu. Issa u fil-ġejjieni. Amen.